10 ta' Lulju, Santa Veronika Giuliani, reliġjuża, għexet bejn l-1660 u l-1727. Din il-qaddisa twildet f'Marciatello fil-provinċja ta' Umbrino l-Italja. F'Diċembru kienet l-iżgħar minn fost 7 wlied li 2 minnhom mietu żgħar. Fil-magħmudija semmewha Ursula. Missiera kien bniedem mimli bih innifsu u arroganti, waqt li omma kienet mara ġentili u ta' tjubija mhux komuni. Kienet hi li nislet fil-qalb ta' wlieda li 4 minnhom daħlu sorijiet imħabba kbira lejn il-virtu u d-drawwiet reliġjużi. Minn kmieni Ursula bdiet turi sinjali ta' qdussija. Għadha ċkejkna u kienet ġaturi ħnina kbira lejn il-foqra, billi terfa' biċċa mill-porzjon tagħha għal-jom, u meta kienet tara xi tfal bil-bies imqattajn, arat tagħtihom xi ħaġa minn il-biesa. Sa minn xkunitha kellha wkoll imħabba lejn is-salib u l-passjoni ta' Ġesu li komplet tikber maż-żmien. Hi tistqarr li kienet tifraħ u tieħu pjaċir bil-ħajja aktar komda li l-familja tagħha kisbet meta missiera sar surpretendent tal-finanzi ta' Pjaċenza. Iżda dan ma bidiliex ħsieba li ssir reliġjuża għat li missiera kemm il-darba ipproponiela partijiet tajbin għaż-żwieġ. Bl-oppożizzjoni li sabet min-naħa ta' missiera biex tidħol reliġjuża, Ursula mardet u ma fiqitx qabel ma missiera ta' il-permess. Hija daħlet ma' sorjiet Klarissi Kapuċċini f'Ċittà di Castello fl-1677. Qabel għalqet 17-il sena u b'tifkira tal-passjoni ħadet l-isem ta' Veronika. Matul in-novizzjat tagħha kellha ħafna tiġrib spiritwali kif ukoll tentazzjonijiet biex tmur lura d-dar, imma hi kienet toqgħod għal kollox fuq il-kelma tas-superjura tagħha. Ipprofessat sena wara u ħasset xewqa kbira li tingħaqad ma' Ġesu msallab biex tbagħti għal konverżjoni tal-midinbin. Wara xi żmien rat lil Ġesu mobi bis-salib u bdiet issofri uġigħ kbir f'qalbha. Ta' 33 sena, fis-sena 1693, waqt viżjoni rat kalċi kbir bħala simbolu tal-passjoni li kellha ssofri mill-ġdid. Hija għall-ewwel beżgħet taċċetta, iżda wara baxxit rasa għar-rieda tas-sema u bdiet issofri dbatijiet spiritwali kbar ħafna. Hija bdiet iġġib f'ġisimha il-marki tal-passjoni, dawk li huma imsejħin stigmati. Żmien wara hija rċeviet ukoll l-impressjoni tal-kuruna tax-xewk u d-babar kienu jidhru u permanenti. Minkejja dawn is-sofferenzi spiritwali u fiżiċi kollha, fil-ħajja tagħha ta' kuljum, Suor Veronika ġabet ruħha bħala mara prattika. Għal 34 sena kienet majjestra tan-novizzi u lil dawn hija mexxiethom bi prudenza hekk kbira li mhux biss ma kienet titkellem xejn magħhom fuq l-istati mistiċi tar-ruħ, iżda wkoll ma ħallithomx jaqraw kotba fuq dan is-suġġett. Fl-1716 meta allura kellha 56 sena, ħatruha Madre Badessa Superjura u baqgħet hekk sakemm mietet 11-il sena wara. F'din il-kariga ta' Badessa hija wriet ruħha mudell ta' perfezzjoni għal kulħadd. Ħabirket ħafna biex iġġib il quddiem l-reliġjużi tagħha f'dik li hija osservanza tar-regola u l-qdussija. Der ukoll kemm kienet bniedma prattika, mhux biss kabret il-kunvent imma ħasbet ukoll li jkun aħjar fil-kumditajiet tal-ħajja fost l-oħrajn daħlet sistema tal-ilma għas-servizz tal-komunità. Bix-xewqa tagħha li tkun tixbaħ f'kollox lil Ġesu, anke fis-sofferenzi morali tal-unur, Alla ippermetta li tkun miżmuma bħala ipokrita u skandlu tal-oħrajn u anki li tkun magħluqa ġo ħabs għal 50 jum. Fuq talba tal-konfessur tagħha, il-qaddisa kitbet il-famuż Djarju tal-Passjoni li fih niżlet l-esperjenzi mistiċi li għaddit minnhom. Dan id-djarju
li hu twil 22,000 paġna jikxef l-imħabba kbira li hija kellha li il-persuna ta' Ġesu u d-dbatijiet kbar li hija ġarbet għall-imħabba tiegħu. Santa Veronika Giuliani mietet fid-9 ta' Lulju tas-sena 1727 fl-età ta' 67 sena li minnhom 50 sena għaddietom bħala reliġjuża. Kienet iddikjarata qaddisa mill-Papa Grigor 17 fis-sena 1839. Fl-arti hija rrappreżentata bil-kuruna tax-xewk fuq rasha u tħaddan is-salib. Mill-kitbiet ta' Santa Veronika Giuliani bit-titlu Il-Konverżjoni tal-Midinbin. F'din il-paġna meħuda mid-djarju tagħha, il-qaddisa tistqar li għall-konverżjoni tal-Midinbin kienet tinsab lesta tagħti ħajjitha. Illum rġajt ħassejt l-uġigħ f'idejja, f'saqajja u f'qalbi u għaddejt lejl sħiħ mimli bl-uġigħ u t-turmenti. Ikun infaħħar il-mulej. Dalgħodu errejt u naħseb li l-qrara saħħitni għal aktar dubatija. Waqt it-qarbin kelli l-grazzja li nħoss f'qiegħ qalbi il-preżenza ta' Alla. Ruħi ħasset xi ħaġa ġdida timbeġġo fiha. Minn xi żmien law qed inħoss f'qalbi ċerta qawwa ġejja mill-Ispirtu, iżda ma nafx ngħid x'inhi. Hawn se nsemmi biss l-effetti li ħallit fija. L-ewwel ħaġa, l-għarfien ta' dnubieti u l-indiema tagħhom. Ix-xewqa li nxerred demmi u nagħti ħajti għal konverżjoni tal-irwieħ. Tama qawwija fil-ħnina ta' Alla u fit-tiba tal-imqazza Verġni Marija. It-tieni ħaġa, għalkemm inħoss ruħi waħdi nitħabad f'baħar ta' tiġrib, l-onk inħoss fija qawwa misterjuża li ġġib fuqi il-kalma u dak il-ħin nintela bislim li ma bħalu li ġelni nafda b'saħħti kollha fir-rieda ta' Alla. It-tielet ħaġa, meta x-xitan jakkisni b'ħafna tiġrib ġewwieni u fl-istess ħin minħabba dmiri ikun jeħtieġ li ndur bl-oħrajn u naqdi bosta qadijiet lawn u lem, dik il-qawwa misterjuża tieni neħles il-qadijiet li kolli mingħajr biss ma nintebaħ. Fl-aħħar ninduna li dak li kolli nagħmlu mingħajr ma nkun naf kif. Dan jiġri l-aktar f'ħinijiet mill-aktar importanti, bħal meta nersa għas-sagramenti, nagħmel il-meditazzjoni jew nibda xi taħdita spiritwali ma' xi ħadd. Jiġu waqtijiet li fihom inħoss dwejjaq kbar u nibda nħossni fiera minn kull sentiment. Dak il-ħin nibda naħseb li minix se nibqa' ħajja. Meta nkun f'dil burdata nibda nħoss li anki meta nqer inkun qed nitlef iż-żmien. Iżda hekk kif qalbi nħoss taħrika imqarġ kejkna ta' dik il-qawwa misterjuża nibda nħossni mibdula u mimlija bl-enerġija. Imbagħad kollox jibda jiġini ħafif, anki l-aktar ħwejjeġ tqal. Kif inkun f'riġlejn il-konfessur nibda nħoss tikber fija il-konfidenza ta' bint. Leħnu nibda nqisu leħen Alla dieħel f'ruħi. Nibda nħossni qisni qiegħda quddiem mera li fiha nara l-Alla u lili nnifsi flimkien ma' dak kollu li għamilt u nqer b'indiema kbira. Naħseb li dan ġej minn dik il-qawwa misterjuża li nħoss f'qalbi, imma ma nafx u lanqas nista' nfisser sewwa x'inhi. Anki jekk fil-qrar imqaddes ħassejt li għandi ngħid kollox lil min qiegħed minflok Alla. Ħajsir kollox għall-glorja t'Alla. Għaliex Alla ta' l-istigmata lil Franġisk ta' Assisi u lil Veronika Giuliani? Alla biss jaf ir-raġunijiet l-aktar profondi, iżda kif josserva Celano, is-sinjali esterni tas-salib huma konferma tal-impenn ta' dawn il-qaddissin lejn is-salib fil-ħajja tagħhom.
L-istigmata li deret fil-laħam ta' Veronika kienet rabbiet l-eruq fil-qalb tagħha ħafna snin qabel. Kienet konklużjoni xierqa għall-imħabba tagħha lejn Alla u għall-karità tagħha lejn ħuta il-bnedmin. U int, lest jew lesta li bħal Santa Veronika Ġuljana dak li ssofri toffrih b'imħabba lejn Ġesu msallab u faqda miegħu għal konverżjoni tal-midinbin? Talba. Omulej, Santa Veronika Ġuljani għaddiet ħajjitha ta' Klarissa fit-talb u l-kontemplazzjoni waqt li tħabtet kemm felħet biex dejjem issir tixbaħ lil Ġesu msallab. Biħlas għal din l-imħabba tagħha lejn il-misteru tas-salib inti oġbok tagħtiha id-don tal-pjagi mqazza. Għati lilna wkoll l-għarfien li meta naqdu s-sofferenzi tagħna ta' kuljum ma' dawk li batejt int għalina aħna nkunu qed inkomplu il-ħidma ta' salvazzjoni għall-irwieħ fid-dinja. Għalhekk għamel li nagħmlu dan b'imħabba ġeneruża u b'ħafna paċenzja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.